embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Sem tal Messir, tal Ben, tal Spiritus Santo. Amen. Il grazia ta Sidna Gesù Cristo, l'imhabba talla, u laqda fl-Spiritus Santo tkun ma'kom il-kol. U miak ukoll. Ejjew nirringrazzjaw lill-Alla llum ta' l-enerġija li għatina ġurnata ġdida li fija mhux biss infaħru lill-mulej imma wkoll inkunu ta' servizz għal xulxin. Ejjew għalhekk lill-Alla nitolbuh dan id-don. Għalli aħna nkunu dejjem lesti naqdu lill-xulxin. U fil-bidu ta' din il-qudisa lill-Alla jew nitolbuh maħfra ta' nuqqasijiet tagħna. Int li joġbok issir bniedem bħalna biex issalvana, mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li rritmut għalina fuq is-salib, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li rġajt ftaħtilna triq tas-sema. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nubietna u jwassalna għall-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, kattar fina l-fidi it-tama u l-imħabba u għamel li nħobbu l-kmandamenti tiegħek biex ikun jissoqqilna dak li twedna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Spiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, ngħidilkom fis-sewwa fi Kristu, m'iniex nigdeb, tixidli l-istess kuxjenza tiegħi fl-Ispirtu Santu, li jiena mniket għall-aħħar u dejjem qalbi maqsuma. Nixtieq li kont jiena stess maqtuħ minn Kristu minħabba f'Ħuti, nies ġens skont il-ġisem l-Iżrajlin. Tagħhom hija l-adozzjoni ta' wlied Alla u l-glorja, il-pattijiet u l-liġi, il-liturġija u l-wedied. Tagħhom huma l-patriarki u kien minnhom li skont il-ġisem ħareġ Kristu li hu fuq kollox. Alla mbierek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej, fl-imkien, sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej, faħħar il-Alla tiegħek Sion, u isajħaħ l-istanek ta' bwiebek, u jbierek ġewwa fik il-uliedek, fl-imkien, sebbaħ Ġerusalem il-mulej.
u ijat fislim it-trufijiet tartek u lilek bħall-aħjar qam ħixebbak u jibad fuq l-art il-kumant tijaw bil-ħeffa tiġri il-kelma tijaw fl-imkien sebba Ġerusalem il-mulej u ixandar kentu lil-ġakob il-liġijiet u d-digrit tijaw lil-Izrael ma' melek ma' ibda poplu lil-ħat ma' araf id-digriti tijaw fl-imkien sebba Ġerusalem il-mulej. Innaċ tijaj jisimaw leħni jajt il-mulej u jiena narafom u huma jimxu warajja. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Gloria lilek, mulej. Darba kien is-Sibt u Ġesù daħal għand wieħed mill-kapijiet tal-Farizej biex jiekol għandu. Huma għadu għajnejhom fih. U resaq quddiemu wieħed marit bl-ilma. Ġesù dar fuq l-orrif tal-liġi u l-Farizej u qalilhom jiswa jew le li wieħed ifejjaq f'jum is-Sibt. Huma ma tkellmu xejn. Iżdu qabad lir-raġel fejqu u batu. Imbagħad qalilhom min minkom se jaqalu ibnu jew barri f'ġiebja għax ikun is-Sibt ma jmurx malajr itellgħu minn hemm. U ma kellhomx il-ħila jwiġbuh għal dan. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. F'din il-kelma talla li l-Knisja llum toffrilna biex tmexxi r-riflessjoni tagħna u t-talb tagħna, qegħdin naraw dan il-kuntrast li bla dubju jidher bejn dak li Ġesù qiegħed jgħid u jagħmel u dawk li qegħdin jisimgħuh. Ġesù kien mistieden għand wieħed kap tal-Farizej biex jiekol għandu. Kienu jistidnuh għax Ġesù kien qed jgħallem lill-poplu, imma fl-istess ħin u aktar minn hekk biex ikollhom okkażjoni jisimgħuh u jaqbduh u jagħmlulu xi nassa. U għalhekk Ġesù kien jieħu dawn l-okkażjonijiet li jkollu f'dan il-dialogu ma' dawn il-persuni biex jipprova jfhemhom ukoll dak li kienet il-missjoni tiegħu. Ġesù ġie biex jurina x'inhi r-rieda tal-missier, il-liġi tal-imħabba għalina l-koll. U din il-liġi tal-imħabba, din il-liġi tal-għalina, qiegħda hemmhekk fil-qalb tagħna u aħna aktar ma nsiru nafu lill-Ġesù aktar niskopruha fil-ħajja tagħna, mhux biex inwebsu qalbna, imma biex niftħu l-qalb tagħna bl-imħabba tagħna u permezz ta' din l-imħabba li aħna nirċievu minn Alla inkunu dejjem lesti biex naqdu lil xulxin. U Ġesù propju dak li għamel. Rid jurihom li l-liġi ma ninterpretawhiex biex ma nkunux ta' servizz għal xulxin. Alla għax iħobb b'mod infinit l-imħabba li għatina mhux niġġieldu għaliha imma naqsmuha flimkien. Għax hija mħabba li Alla jrid jagħti lil kulħadd, speċjalment lil minnu l-aktar fil-ħtieġa, fil-bżonn, lil minnu marit, lil minnu emarġinat. U Ġesù anke f'jum is-Sibt, fil-jum iddedikat biex nagħtu qima lil Alla, jagħti qima perfetta għax jaqgħod mhux biss il-kult imma miegħu jorbot ukoll qatt ta' mħabba, qatt ta' servizz, fejn jgħin lil minnu l-iktar fil-bżonn. Din il-mentalità illi
sfortunatamente xi drabi l-kapijiet tal-Farizej kien ikollhom fihom. Anke San Pawl flittra lir-Rumani jitkellem dwarha. San Pawl kien ġej minn familja illi kienet ta' oriġini ebrajka. Kien mallem tal-liġi, kien wieħed minn dawk il-lut tad-diaspora. U allura fil-moment fejn jitkellem fuq dina il-qasma li kien hemm bejn il-liġi l-antika u dak li Kristu ġab għalina l-koll, San Pawl kważi jgħid xi ħaġa kbira ħafna. Jgħid kważi nixtieq li kont mifrut jien minn Kristu biex dan il-poplu tiegħi l-Iżraelin li Alla tom l-adozzjoni, tom il-kult, tom il-liturġija, tom il-liġi, l-wedijiet, kull okkażjoni kellhom biex jiskopru il-kobor tal-imħabba tal-Alla għalihom. Ikunu jistu verament jifmu u jilqaw lil-Alla bħala missier tagħhom. Għalhekk eżi sħuti jew aħna l-kol illum permezz ta' din il-kelma tal-Alla lil-Alla nitolbuh li narfu l-liġi tiegħu l-ewwel nett kif tassewi bħala kmant ta' mħabba. Ejjew ukoll niftakru li m'hemm l-ebda qatt tal-kult illi lilna inaqsilna milli nistgħu nkunu ta' servizz għal xulxin. Ejjew f'kull mod tal-ħajja tagħna, f'kull sitwazzjoni li aħna fiha, ma niddejqux nofru lill-Alla anke tbatijiet li nkunu fihom għal ġid ta' xulxin, għal ġid tal-proxmu tagħna. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun imfaħħar. Alla li beda fina l-opra tal-fidwa iwassala fit-tmiem meta jasal il-jum ta' Kristu. Ejjew inqiegħdu l-ħtiġijiet tal-Knisja u tad-dinja u d-diemu aħna u nitolbu ejja salvana mulej. Ejja salvana mulej. Biex il-Knisja imdawla mill-Ispirtu Santu tara fturi lill-bnedmin it-tajjeb preżenti f'kull sitwazzjoni. Nitolbu. Ejja salvana mulej. Biex il-mexxejja tad-dinja iġibu dejjem il-qudiem dik il-libertà frott ir-riċerka sinċira tal-verità għal ġid ta' kull ċittadin. Nitolbu. Ejja salvana mulej. Biex l-indifferenza għad-batijiet u l-bżonnijiet tal-pajjiżi mhux żviluppati timbidel f'solidarjetà li tagħti lil kulħadd id-dritt li jkollu sehem mill-ġid tad-dinja. Nitolbu. Ejja salvana mulej. Biex bil-qawwa tal-ħobs li se naqsmu flimkien f'din l-Ewkaristija, aħna ngħixu l-imħabba ta' Kristu kull fejn inkunu. Nitolbu. Ejja salvana mulej. U jew inkomplu nitolbu għal paċi fid-dinja. Ejja salvana mulej. O Alla, li tħobb u tħares lill-bnedmin, mhux għall-merti tagħhom, imma biss għat-tieba tiegħek. Għatina li nqiegħdu t-tama tagħna kollha fik li tista' kollox bi Kristu sidna. Amen. Thank you.
Jitolbu huti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifjir u glorja ta' jismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja Mqazza kollha tiegħu. Ħares mulej lejdin l-offerta li qegħdin nagħmlu lill-kobor tiegħek biex is-servizz tagħna jkun tal-akbar glorja lik bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew missier qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr b'ibnek il-Ażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox. Li jien tbattulna bħala Salvatur u feddej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwielet minn Marija Verġni. Huwa temm ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-Anġlu l-Qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej fis-semm il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex jisiru għalina il-ġisem u d-dem ta' sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejjinata biex minn rajħ ibati, ħajl ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla, ħal kalċi, reġa' ratt il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewtijak mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmien tijak, nistennew sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr, għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatilinna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u mal-Alla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma Kristu u fi Kristu,
jinata li lek alla missir li tista kollox flimkien ma l-Spiritu Santu kull ġieħu gloria għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna namlu liben talla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema għegda flat. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna palma naħfru lill-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna bid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għaxtiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għaldejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Qatt hija s-sliem u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu l-paċi lil xulxin. Paċi magħkom. Paċi magħkom. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan u l-ħaruf talla. Dan u li neħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jdbis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jina nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Nitolbuk mulej l-sagramenti tijek jatuna l-grazzi li fihom jinsabu biex il-qoddim nikzbu fis-sewwa dak li issa qegħdin namlu taħt ġbijat bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu s-Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Naslu fit-tmiem il-qudisa tal-lum. It-talba tar-Rosario tista' tissegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Nixtiequ ninformawkom li l-Arċidjoċesi ta' Malta qed tilqordniet minn qabel għad-djarju l-ġdid tagħha għas-sena 2024. Id-djarju li huwa bil-Malti jinkludi l-iskrittura u l-qaddis tal-jum, riflessjonijiet u dati tal-festi f'Malta u għawdex fost l-oħrajn. Biex tordna l-kopja tijak, zur knisja.mt/diarju. Grazzi tal-lina għattu maħna. Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu n-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu tgħinuna anke permezz ta' din l-opra soċjali. Mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin b'donazzjonijiet mingħand in-nies stess. U li fil-fatt l-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn lajnuna. L-iskop tal-ħanut huwa li nagħmlu ħwejjeġ available għal pubbliku bi prezz baxx. U l-iskop huwa li biex dawk il-bżonnijiet li hemm fil-komunità jiġu indirizzati mera l-komunità qed tgħin il-komunità stess. Hemm ukoll element tal-ambjent li minħabba li qed nerġgħu niċċirkola ħwejjeġ li kieku kienu ħajmorru għar-rimmi meta fir-realtà huma tajbin, qed ngħinu wkoll l-ambjent din is-sitwazzjoni. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu s-Santu. Amen. Amen. Alla tana smattaltana ħlesejna u jiqaf magħna. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu s-Santu. Kif kien mill-bidu, sawdejjem iqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik smattaltana Ġesu li twielet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tad-batija, meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-Ort tal-Ġetsemani u għereq l-għaraq tad-demm. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jigda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina għallum, aħfrinna dubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina, l-addaħalnix fit-tġrib, iżaħlisna minn kull deni, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija, malla, itlob għalina mid-imbi. Issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija, malla, itlob għalina mid-imbi. Issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mawtana, amen.
Slema lik Maria, bil-grazzja mimlija, il-mulej miak, imberkinti fost il-nisa, umbirek il-frot tal-ġuftijek, Ġesù. Addisa, Maria, umalla, it-lopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mautana, Amen. Slema lik Maria, bil-grazzja mimlija, il-mulej miak, imberkinti fost il-nisa, umbirek il-frot tal-ġuftijek, Ġesù. Addisa, Maria, umalla, it-lopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mautana, Amen. Slema lik Maria, bil-grazzja mimlija, il-mulej miak, imberkinti fost il-nisa, umbirek il-frot tal-ġuftijek, Ġesù. Addisa, Maria, umalla, it-lopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mautana, Amen. Slema lik Maria, bil-grazzja mimlija, il-mulej miak, imberkinti fost il-nisa, umbirek il-frot tal-ġuftijek, Ġesù. Addisa, Maria, umalla, it-lopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mautana, Amen. Slema lik Maria, bil-grazzja mimlija, il-mulej miak, imberkinti fost il-nisa, umbirek il-frot tal-ġuftijek, Ġesù. Addisa, Maria, umalla, it-lopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mautana, Amen. Slema lik Maria, bil-grazzja mimlija, il-mulej miak, imberkinti fost il-nisa, umbirek il-frot tal-ġuftijek, Ġesù. Addisa, Maria, umalla, it-lopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mautana, Amen. Gloria lil-Missir u lil-Liben u lil-Spiritu Santo. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem, u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesù li twielet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesù tiegħi, aħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwaħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tad-batija meta Sidna Ġesù Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, afrinna dubietna bħalma nafru lill-menu ħati għalina, l-addaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull deni, Amen. Slema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miak, imberkinti fost il-nisa, umbirek il-frot tal-ġuftijek, Ġesù. Addisa Marija, umalla, it-lopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mautana, Amen. Slema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miak, imberkinti fost il-nisa, umbirek il-frot tal-ġuftijek, Ġesù. Addisa Marija, umalla, it-lopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mautana, Amen. Slema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miak, imberkinti fost il-nisa, umbirek il-frot tal-ġuftijek, Ġesù. Addisa Marija, umalla, it-lopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mautana, Amen. Slema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miak, imberkinti fost il-nisa, umbirek il-frot tal-ġuftijek, Ġesù. Addisa Marija, umalla, it-lopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mautana, Amen. Slema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miak, imberkinti fost il-nisa, umbirek il-frot tal-ġuftijek, Ġesù. Addisa Marija, umalla, it-lopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mautana, Amen. Slema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miak, imberkinti fost il-nisa, umbirek il-frot tal-ġuftijek, Ġesù. Addisa Marija, umalla, it-lopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mautana, Amen. Slema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miak, imberkinti fost il-nisa, umbirek il-frot tal-ġuftijek, Ġesù. Addisa Marija, umalla, it-lopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mautana, Amen. Slema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miak, imberkinti fost il-nisa, umbirek il-frot tal-ġuftijek, Ġesù. Addisa Marija, umalla, it-lopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mautana, Amen. Slema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miak, imberkinti fost il-nisa, umbirek il-frot tal-ġuftijek, Ġesù. Addisa Marija, umalla, it-lopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mautana, Amen. Slema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miak, imberkinti fost il-nisa, umbirek il-frot tal-ġuftijek, Ġesù. Addisa Marija, umalla, it-lopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mautana, Amen.
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Spiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-btana Ġesu li twielet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwih kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tad-batija, meta sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missirna li inti fis-semawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna, bħalma nafru l-inmenu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib, iżaħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlapalina midinbin, issa u fissija tal-mawtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlapalina midinbin, issa u fissija tal-mawtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlapalina midinbin, issa fissija tal-mawtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlapalina midinbin, issa fissija tal-mawtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlapalina midinbin, issa u fissija tal-mawtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlapalina midinbin, issa u fissija tal-mawtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlapalina midinbin, issa u fissija tal-mawtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlapalina midinbin, issa u fissija tal-mawtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlapalina midinbin, issa u fissija tal-mawtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlapalina midinbin, issa u fissija tal-mawtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Spiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-btana, Ġesu li twielet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tad-batija, meta sidna Ġesu Kristu kien mobi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-semawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma nafru lill-menu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżaħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlapalina midinbin, issa u fissija tal-mawtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu.
Addisa Maria Malla, itlopalina medembin, issa fissija tal-mautana, Amen. Slim alik Maria, bil-grazzja mimlija l-mulej miak, imberkinti fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek, Gesù. Addisa Maria Malla, itlopalina medembin, issa fissija tal-mautana, Amen. Slim alik Maria, bil-grazzja mimlija l-mulej miak, imberkinti fost nisa, Umbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesù. Addisa Maria Malla, itlopalina medembin, issa fissija tal-mawtana, Amen. Slim alik Maria, bil-grazzja mimlija l-mulej miek, imberkinti fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesù. Addisa Maria Malla, itlopalina medembin, issa fissija tal-mawtana, Amen. Slim alik Maria, bil-grazzja mimlija l-mulej miek, Imberkinti fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesù. Addisa Maria Malla, itlopalina medembin, issa fissija tal-mawtana, Amen. Slim alik Maria, bil-grazzja mimlija l-mulej miek, imberkinti fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesù. Addisa Maria Malla, itlopalina medembin, issa fissija tal-mawtana, Amen. Slim alik Maria, bil-grazzja mimlija il-mulej miek, imberkinti fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesù. Addisa Maria Malla, itlopalina medembin, issa fissija tal-mawtana, Amen. Slim alik Maria, bil-grazzja mimlija il-mulej miek, imberkinti fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesù. Addisa Maria Malla, itlopalina medembin, Issa fissija tal-mawtana, Amen. Slim alik Maria, bil-grazzja mimlija l-mulej miek, imberkinti fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesù. Addisa Maria Malla, itlopalina medembin, issa fissija tal-mawtana, Amen. Gloria lil-Missier u lil-Liben u lil-Spiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem, Amen. Maria Santissima, urina li inti omna, għalik jisma taltana Ġesù li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesù tiegħi, aħfrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tad-tbatija, meta Sidna Ġesù Kristu kien mislub fuq is-salib u wara tliet sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma nafru lill-menu ħati għalina, l-addaħalnix fit-tiġrib iżaħlisna minn kull deni, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, Imberkinti fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesù. Addisa Maria Malla, itlopalina medembin, issa fissija tal-mawtana, Amen. Slim alik Maria, bil-grazzja mimlija l-mulej miek, imberkinti fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesù. Addisa Maria Malla, itlopalina medembin, issa fissija tal-mawtana, Amen. Slim alik Maria, bil-grazzja mimlija l-mulej miek, imberkinti fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesù. Addisa Maria Malla, itlopalina medembin, issa fissija tal-mawtana, Amen. Slim alik Maria, bil-grazzja mimlija l-mulej miek, imberkinti fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesù. Addisa Maria Malla, itlopalina medembin, Issa fissija tal-mawtana, Amen. Slim alik Maria, bil-grazzja mimlija l-mulej miek, imberkinti fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesù. Addisa Maria Malla, itlopalina medembin, issa fissija tal-mawtana, Amen. Slim alik Maria, bil-grazzja mimlija l-mulej miek, imberkinti fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesù. Addisa Maria Malla, itlopalina medembin, issa fissija tal-mawtana, Amen. Slim alik Maria, bil-grazzja mimlija l-mulej miek,
Berkinti fost nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesù. Addisa Maria malla it-lopalina midinbin, issa fissija tal-mawtana, Amen. Slima lik Maria bil-grazzja mimlija il-mulej miek, berkinti fost nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesù. Addisa Maria malla it-lopalina midinbin, issa fissija tal-mawtana, Amen. Slima lik Maria bil-grazzja mimlija l-mulej miek, imberkinti fost n-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesù. Addisa Maria malla it-lopalina midinbin, issa fissija tal-mawtana, Amen. Slima lik Maria bil-grazzja mimlija l-mulej miek, imberkinti fost n-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesù. Addisa Maria malla it-lopalina midinbin, issa fissija tal-mawtana, Amen. Gloria lil-Missir u lil-Liben u lil-Spiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna Ġesù li twielet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesù tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġenna l-irwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li jiteva. Lilek nitnedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil-Ġesù frott imbirek tal-ġuftijek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti fis-semawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jigda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma nafru lill-minuħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżaħlisna minn kull deni, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesù. Addisa Marija malla it-lopalina midinbin, issa u fissija tal-mawtana, Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Spiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem, Amen. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqom. Jistriħuma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qat tal-btana. Kristu il-qat tal-btana. Missier eternalla. Henna lina. Ibenalla li fdejt id-dinja. Hen alina. Spiritu qaddis alla. Hen alina. Trinità qaddisa alla wieħed. Hen alina. Imqazza Marija. Itlob alina. Imqazza ummalla. Itlob alina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob alina. Om ta' Kristu. Itlob alina. Om il-Knisja. Itlob alina. Om tal-ħnina. Itlob alina. Om tal-grazzja talla. Itlob alina. Om it-tama. Itlob alina. Om liżjed safja. Itlob alina. Om liżjed nadifa. Itlob alina. Om u xebba. Itlob alina. Om bla teba. Itlob alina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob alina. Om tal-aġeb. Itlob alina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob alina. Om ta' min ħalaqna. Itlob alina. Om ta' min salvana. Itlob alina. Xebba kollok aqal. Itlob alina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob alina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob alina. Xebba kollok seta. Itlob alina. Xebba kollok ħnina. Itlob alina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob alina. Mera tal-Qdusija. Itlob alina. Tron tal-erf. Itlob alina. Bidu tal-ferħ tagħna.
Itlob alina. Amara tal-Ispiritu Santo. Itlob alina. Amara ta' kull grazia. Itlob alina. Amara ta' kull tieba. Itlob alina. Guarda mistica. Itlob alina. Torri ta' David. Itlob alina. Torri ta' Lavorio. Itlob alina. Dar ta' Deb. Itlob alina. Arka ta' Rabta l-ġdida. Itlob alina. Bib ta' Sema. Itlob alina. Kewba ta' Filodu. Itlob alina. Saħħa tal-morda. Itlob alina. Ken tal-midinbin. Itlob alina. Faraġġ tal-migranti. Itlob alina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob alina. Ajnuna tal-insara. Itlob alina. Sultana tal-anġli. Itlob alina. Sultana tal-patriarchi. Itlob alina. Sultana tal-profeti. Itlob alina. Sultana tal-apostli. Itlob alina. Sultana tal-martri. Itlob alina. Sultana tal-confessuri. Itlob alina. Sultana tal-vergini. Itlob alina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob alina. Sultana mnisla minajr l-ewwel teba. Itlob alina. Sultana mtella s-sema. Itlob alina. Sultana tal-Rosario mqaddes. Itlob alina. Sultana tal-familja. Itlob alina. Sultana tal-paċi. Itlob alina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Ħen alina. Itlob alina għaddi sommalla. Biex ikun jisoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Iraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik, ħarris tal-feddej. U għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla f'dalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Omqaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ, u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob alina. San Sebastian Martri. Itlob alina. San Turrocco. Itlob alina. San Paul Missirna. Itlob alina. San Publio. Itlob alina. San George Preca. Itlob alina. Beato Nazio Falzon. Itlob alina. Beata Deodata Pisani. Itlob alina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek
għatina nitolbuk l-inqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tijek, ek l-inħossu fina bla eda dak li rebħitilna l-fidwa tijek. Int li teħx u s-saltan għal-dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbiru malla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza ummakulata konċizzjoni taħħa. Imbirek it-tluħ glorjus taħħa fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbirek San Giusepp, arus kastismu taħħa. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.